Il-promozzjoni ta' Għawdex bħala destinazzjoni distinta huwa proġett li se jkun qed jagħti aktar viżibilità lil Għawdex. Il-proġett huwa finanzjat mill-Fond Agrikolu Ewropej għal Malta u jiswa iżjed minn 227,000 euro. Kien il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis li l-ġimgħa filgħodu nieda dan il-proġett permezz ta' żjara fil-Ġgantija. Il-Ministru sostna li dawn il-fondi se jintużaw biex isir riklamar ta' Għawdex f'Malta u barra minn Xtutna. Zamit Lewis ħabbar li se ssir ukoll l-ewwel konferenza internazzjonali dwar it-turiżmu f'Għawdex. Se jsir ukoll titjib fl-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex fejn dan se jsir booking portal illi minnu turisti jistgħu jixtru l-vaganza tagħhom. Fakkar kif il-Gvern ħa diversi inizjattivi biex iżid it-turiżmu u dan il-proġett se jagħti spinta biex fix-xhur kwieti tas-sena Għawdex jibqa' jara bosta turisti. Dan jassigura kontinwità fl-ekonomija u iżjed xogħol għall-għawċin, tenna l-Ministru. Fakkar kif l-ewwel 6 xhur tas-sena Għawdex ra żieda ta' 8% fin-numru ta' turisti, dan meta mqabbel mal-perjodu tas-sena li għaddiet. Il-Ministru Zamit Lewis fakkar ukoll li fil-jiem li ġejjin se tkun qed tiġi pubblikata l-Viżjoni għat-Turiżmu sas-sena 2030 flimkien ma' politika ġurnata t-turiżmu sas-sena 2020.